Mela, jiena sepp oriġinalment li ħisibna naqblu poezija, niddiskutu fil-kien, waħda. U tkellmuna ftit fuq kif tarawha issir immaġni, jew kif timmaġinaw li tista' issir film biex tkun poezija. Ideal biss. Imma minna ħallu jista' jkun li forsi jkun iktar interessanti li nħallu diskussjoni iktar miftuħa. Kif tgħidulna? Aħna nistgħu naraw il-poeżija u narawhom kif oriġinarjament ippjanata. Għandkom għajdi għandkom fuq il-karta. X'taħsbu li jiswikom l-iktar? Kull poezija Tistaġi martu għalija u kolla. Ija, ħanġi kull mem. La, tu komi poeżija fuq ġenerali. X'inhi? Sa l-ġwalja sa. Klerotti. Konċa se konvinta mill-għażla. Saqsi, peress li huma qosra, tista' inti fil-visual taqbad vers u tawwal meta tiġi għal vers ieħor ġifieri ma tkissiriex il-structure. Il-films Norveġiżi jekk jagħmlu, films Norveġiżi li se naraw huma arkitettoniċi ħafna tista' tgħid. Huma animazzjoni bil-kliem fil-verità u bl-ittri. U hekk jagħmlu ftit jew naħseb jiena. Possibilità oħra mhux bisemmiha. Insejt kienet jew kien Marija tinsek. Marija grazie Maria Greganado hija partikolarment brava meta titkellem dwar poeżija. Għal-meta għal-ħajta kollha kienet għallima passjonali u qarba fermi żejt l-istudenti u kapaċissima studjat il-letteratura Cambridge, studjat Leiden, ġifieri personali il-letteratura mhux biss tiktibha ma taf titkellem fuqha u ma żewġ ħiliet differenti li mhux kulħadd għandu. Ġifieri naħseb li jkollok immarja tintervjeni tagħti kummenti jew tintroduċi l-poeżija b'xi mod. Mingħajr ma ndaħlu l-idea li biex poeżija tifhimha għandek bżonn poeti bika perikolużament fil-kuntest Malti. Kull kuntest imma minħabba nuqqas ta' critical mass Malta trid vera toqgħod attenta li aħna dipartiment tagħna tal-Malti noqogħdu immensament għax għamilna żmien meta għalhekk kieku il-poeti għandhom monopol fuq ix-xogħol tagħhom għalhekk insistejt fuq l-idea biex il-poeżija hija proprjetà pubblika mhix metafora. Però jista' jkollok intervent, pereżempju, qabel relazzjoni. Jew wara relazzjoni ma nafx. Ta' Marija stess. Kif kienet tagħmel Jista' jidħol kliem ieħor test ieħor li mhux parti mill-poeżija. Eżatt. L-intenzjoni toħloq mhux biss imma imma jidħol kliem illi jkun parti mill-poeżija. Li interessani ħafna li tibler kliem u bejtex u ġifieri kien hemmhekk
mhux bil-fors, il-tekst tal-poezija jista' wkoll jiġi translated fil-viżwal. Ma wkoll anke bħala test. Mhux translated mhux il-kelma li ħaġobni. Ma nemmix il-viżwal se jkun translated tal-test. Isu fejn il-viżwal kollox għandu limitations. Kemm il-viżwal u kemm il-test. Fejn ma jsax ieħor jasal ieħor. Jitkellmu fl-imkien u biex il-vot. Jiddialogaw jew dialettika. Mhux antropomedia. Hekk narahom. Issa kemm it-test ieħor jista' ma nafx anke forsi jkun jagħti biex il-biżraq tiegħu ma tkunx li tkun daqsxejn Letterali. Jew anke kliem li jista' jiklam jew kelma jista' jkun hekk indirett u jista' jkun iktar. Naħseb li tkun interessanti wkoll persjoni qed nitkellmu dwar il-logħb. Jaf minn bogħod tibda tisma' il-kant tal-logħba ta' Dawra Dorella pereżempju jkun hemm waqfa wara li tissemma l-logħba mbagħad tibda tisma' Dawra Dorella li inti tidħol dak il-fil tat-tfal Forsi hemmhekk fejn qed Skont kif tagħmel. It's prevedibbli ħafna. Mod kif tagħmel. Kif tagħmel. Forsi il-kontrast jista' jkun li qed tisma' mbagħad l-immaġni tkun ħaġa iktar surreali forsi jew tkun iktar li għandha ta' kontrast ma' tfal forsi tkun iktar dark forsi tkun iktar x'aqsam mal-imħabba hemmhekk. Qed ngħidu għal-relazzjoni. Hija poeżija li tissuġġerixxi diversi forum. Qed nipprova naħseb fis-sens don, għandek il-tewmin u għandek par. Ġifieri jekk għandek l-idea ta' Dawra Dorella, l-idea ta' ċirku. Ġifieri minn hemmhekk jistgħu jinħolqu maġnijiet oħra ta' elementi ċirkolari. Li kont qed naħseb ma nafx biex itkellem magħhom Trevor. Interessanti l-istudji tal-don. Ma kienu sotto xi kienu fin-nofs u parti integrali mill-film. U dik hija kurjuża. Għax kultant jagħmel biex taħraġ is-sakra xi ħaġa tiċċelluġa. Ġifieri tmur ħadon mhux tweet. Jiena ara, again dan mhux il-qasam tiegħi u nibża nieħu pożizzjoni. Jien li provajt nargumenta fil-bidu huwa li l-poeżija fiha nfisha diġà hija b'saħħitha u diġà toħloq tensjoni u diġà toħloq multipliċità u diġà toħloq diwi differenti. Għalhekk naħseb jekk il-poeżija se tkun ċentrali f'film, naħseb minn banda ma tistax tħalliha torqod. Imma mill-banda l-oħra laqqas trid ittellef fil-forza li diġà għandha. Issa xi jfisser dak f'termini ta' x'tista' u ma tistax tagħmel bil-viżiv, jiena nista' nisaktar. Imma aħna li nixtiequ li ma jkollniex films li fihom il-poeżija ssir jew indeċifrabbli jew marġinali. Ġifieri trid tassumi jien naħseb il-kumment, l-ewwel kumment li smajna wara minn don kien ta' Claire naħseb. U l-ewwel ħaġa li qalet Claire kienet ma stajtx inlaħħaq ma' kollox. Issa ma kien hemm xejn jinterferixxi fil-poeżija. Sa immaġina kieku ma dak li kien hemm diġà kien hemm interferenza kien hemm interferenza fil-poeżija ma mhux f'termini ta' kliem ieħor. Almenu inti kont qed tipprova tlaħħaq
f'termini ta' viżiv jew ta' ħoss, hemmhekk għandek it-traduzzjoni ġifieri hija terġa' kif taqbad tgħid saff ieħor jew ostaklu ieħor b'xi mod jew sfida oħra so. M'iniex ċert, ġifieri m'iniex kapaċi nwiġġba dik il-mistoqsija. Basta però naħseb iċ-ċentralità tal-poeżija u l-multidimensjonalità tagħha ma tixxekkilx so, ma tixxejjenx b'xi mod jew ma ssirx iktar komplikata. Ma nafx, ma nieqaf. Jien niftakar, darba rajtu fejn il-poezija kienet qasira u kienet ġiet aktar minn darba. Naħseb dik, speċjali f'relazzjoni għandek element l-onġionġela li hija repetittiva ħafna. Għandek il-element dwar il-ċirku forsi tista' tkun idea ma nafx din qed nimmaġinaw x'offrejn fejn tista' forsi tiġi u għandek il-post ukoll. Tista' forsi tiġi tingħati aktar minn darba, anke issolvi l-problema li qed fil-bidu li inti isek tara darba u ma jkollokx ċans taħseb tifhem eżatt. Allura forsi tinstema' aktar minn darba bali qasira. Forsi dal-każ tista' ssir ma nafx. Min-naħa l-oħra naqbel nifhem. Min-naħa l-oħra daw il-ħajja vera tagħhom se tkun fuq YouTube. Tara minn darba. Eżatt. Għandi f'boqi, għax taf fiex qed tfakkarni Claudia, mhux Claudia. Claudia tfakkarni f'album li ħareġ Domigarja. Jidhirli jismu ħaġa maħġaġa ta' mużika jazz bil-lirika Matija. U kull kanzunetta, kull poeżija hija repetuta. U meta nismagħhom kif huwa Domikaw ħdejja, speċi ngħidha xorta. Inħoss li dik ir-repetizzjoni ma taħdimx. Naħseb ir-repetizzjoni jekk tkun. Għax kollha hekk kollha. Jekk hemm 10 kanzunetti, jekk hemm 10 poeżiji fl-album, kollha kull waħda l-istess formula. Forsi għalhekk. Speċi ir-repetizzjoni delikata sal-punti li jekk tagħmilha trid tagħmilha vera tajba mbagħad naħseb jiena. Għax altrimenti tiġi tedjanti. Jew għalmenu jkun hemm trasformazzjoni. Jew trasformazzjoni. Tista' jkun li repetizzjoni bħal ġazz, eżempju smajta tista' Ejja. Ma nibdejjax. Issa. Ma l-ġazz minnu nnifsu. Ġifieri Ma nasibx li sta tirrepeti formula f'kull waħda. Naħseb li nsemmu tara ma tifhimx kollox. Mill-ewwel hija xi ħaġa li hija karatteristika ta' kull film. Inti meta tara film minn għalik filmtu, kull ma tkun fimt, ġewwa darba l-istorja. Imma xi ħaġa viżwali bħal film għandek ħafna layers għandek il-mużika, il-movimenti tal-kamera, għandek il-kuluri, il-każ għandek il-poeżija, il-mod kif qed tinqara huma kollha affarijiet inti ma tistax tassolvi kollox f'daqqa. Imma il-fatt li naħseb għax kien poetry film, kulħadd għad attent ħafna jipprova jassumi kollox. Li ma tistax tagħmel. Il-moħħ ma jistax jieħu kollox f'daqqa. Allura li tipprova tmur il-perċezzjoni li ħakamel fil-każ ta' poeżija li ħajinftija mill-ewwel. Ħatinftija mill-poeżija li ġew problema li tifhem li taqra poeżija darba u tifhemha. U li tieħu l-aspett viżiv kollu f'daqqa mill-ewwel wara darba. Hija xi ħaġa possibbli. Tara kif tissemplifika l-affarijiet b'tali mod li twassal kemm tista' fil darba. Ma possibbli tieħu kollox f'darba f'darbtejn. Naqbel miegħek u għall-inqas poeżija ġo film għandek ċans li terġa' tara darba tnejn, mhux bħal film li jagħmlu sija ma ġiex minuti tista' terġa' tara tassorbi kemm tista' minnha l-aħħar.
Naħseb l-ewwel hija li ninternalizzaw kull poeżija jew il-poeżija li tkun ħatażel. Is-sens x'kien l-ewwel impatt u l-ewwel impatt naħseb għandu jkun rifless anke fil-film ikollu l-istess impatt veru hija tagħtina fuq tal-poeżiji. Forsi anke l-film għandu jittrażmenti issa anke jekk l-approach kun totalment differenti, kif l-immaġini ma jkollux jaqsam xejn ma' poeżija nifisha. Per eżempju, waħda waħda relazzjoni ħadd nifhem ħafna għax qasira l-poeżija, ma l-fatt li qasira ma jfissirx li l-film ħajkun qasir l-aħħar żewġ versi l-ogħla n-nowri ma tintemma fis-sens hemm tul. Ġifieri ma nafx li qed tiskull Eżatt, mhux ħadd għandna għax qasira għandna problema mhux se jkollna biżżejjed materjal. Less is more. Less is more ħafna. U kważi iktar tista' toħloq dik l-iskumdità tal-personat jara u ma tiġri xejn imma fil-verità l-urbanoli ma ħadd intemqa. Kważi ma l-aħħar ġlien tista' tilgħab ħafna viżwalment ma' emozzjonijiet ta' blaflin. Eżatt. Basta l-poezija għaf ċentru tal-film. Għaxi għaf moħħu l-aħħar ġlien u jew. Eżempju, eku tal-aħħar żewġ versi, nimmaġina vera nefu ħalli impatt, eżempju, ġast eku li inti nefek fil-ġoj. Nimmaġina vera ħolli. L-ewwel erba' versi jisom il-versi publiku. Ħajtnejn fuq bella. ċaħġa ma s-sat n-ġambur l-ura li t-tajt n-nasib waħda ċaħġa li t-għamlet iktar impatt poetry film. Il-fat li huwa dejt kħem lingwa li għahma nifnuwiex, pero li għana provaw naraw s-subtitles li għahna tfana f-poezija, pero moħna t-għedina li il-poezija li t-naqraw għahna hija poezija li t-għajtu, pero mxu nifnu għalli t-għajtu. Allura moħna ma bediex realizza l-affett tal-vizual miegħu li titkellem, aħna li naqraw, allura titfak iktar ġufija l-poezija. U naħseb hija ħafna differenti meta tifhem il-poeżija inti bil-tablat Malti, qed tismagħha, qed tipprova tinterpretha li iktar faċli li qed tinterpretha b'mod tal-letterali milli tal-poeżija. Allura il-fatt li tbiddel il-lingwa qed tgħin iktar biex moħħok ma jirrealizzax li inti jgħid letterali wara qed jgħidu. Allora jitfak iktar dimensjoni jizbaq. Tala jgħet mux bħala xkiel allura, tala. Naħseb ħaġa li tgħin li hija xkiel. Għax hija xi ħaġa li inti għax inti ħafna tipo lettera poeżija u ħaġa tiġi pereżempju tajt fejn il-lejl mela noħorġu picture tal-lejl. Inti mal-ewwel waqgħet letterali mal-ewwel jikraw xita. Mux se jmur għal xi ħaġa forma ta' xita bħal dwejja jew affarijiet. Allura il-fatt li inti m'intix qed tifhmu x'inhu jgħid imma taqra mela moħħok jekk tara xita u rajt mela inti taf li kemm ma ta' qabel forsi ma jiġi trid li għal xita tirriferi xi ħaġa oħra. Però tgħinek iktar milli qed tfixklek. Parti f'dan każ kien hemm l-arbi li jinstema' ġil il-Malti waqt qed taqra. Verżjoni tal-film mingħajr poeżija bl-Ingliż. Għax ma tinteressani li wara ġimgħa ħafna drabijiet, nitlaq minn dik u nara x'effett ħalli. Sempliċement bħala ħoss. Eżatt, għax għalija l-arbi anke meta ma tifhimx. Vuċi sabiħa. U mhux kulħadd ikollu, naturalment. Sabiħa. Tinħasseb għal jitsan Imma huwa metaforiku ħafna kif l-intervent li għamel fil-bidu. Ġifieri, iswed bdiet il-poeżija. Jimmeċċej fil-fatt, imma biex ma ntellifx dak Xtaqt insaqsi, jekk tistax tagħmel enfasi fuq vers minnhom. Pereżempju jekk nerġa' naħdu din l-eżempju ta' relazzjoni, meta l-aħħar ġiex linji tista' terġa' tirrepetihom fl-aħħar biex tagħmel enfasi fuqha. Nimmaġina
personali li tkun saħħet tirrepeti. U mistoqsija dwar it-tikli, kemm għandhom jew m'għandhomx influenza? Per eżempju. Titlu huwa parti mill-poeżija. Jiġifieri jiena fil-ferma tiegħi, ovvjament din vera kwistjoni vera soġġettiva, ġifieri Oliver Frigieri naħseb l-aqwa perjodu tal-poeżija tiegħu kienu snin 70, forsi bidu ta' snin 90. Kellu li l-ħabta għamad l-ewwel vers tal-poeżija u jitfgħu titlu. Għal-waqt jasal il-trend ta' dwejt tiegħi. U l-ewwel dak huwa l-ewwel vers tal-poeżija. Ma huma fost nisbaħ poeżija tiegħu. Però naħseb teoretikament li il-poeżija huwa parti mill-poeżija u toffri xi ħaġa li m'hemmx fil-poeżija. Jiena hekk inħobbhom, imma qed ngħid jiġifieri nisbaħ poeżija tal-Oliver huwa hekk. U fil-każ ta' Marija fil-fatt, naħseb li għandhom rwol importanti ħafna. Għax jekk għandek relazzjoni, jekk ngħid il xi ħadd il-kelma relazzjoni nagħmlu brainstorming, l-aħħar ħaġa li ngħidu huwa l-kliem li hemm fil-poeżija mbagħad. Jiġifieri għaliex relazzjoni mbagħad. Titlu qiegħed jorbot. Fit-tliet każi jekk tuża kelma li ma tintużax fil-poeżija. Eżatt. Oliver għandu ta' waħda pereżempju għandu innu l-tribu b'żewġ bnada li huwa titlu li ma jidhirx fil-fija tal-poeżija bħala titlu skin. Imma b'mod ġenerali naħseb jien hekk. Iva, kien jien għati ħafna importanza. U fil-ferma tiegħi, il-film għandu jkollu titlu tal-poeżija. Fil-ferma tiegħi. Kontrast ukoll ma' poeżiji li m'għandhomx titlu, jew jibqgħu bla titlu. Jew jkunu markati min-numru. Jekk ma saqsiex fl-arti astratta, kultant meta f'arti astratta tixxemma indikazzjoni ta' x'kellu ma' kull u meta jagħti xi ħaġa iktar figurattiva bħala titlu u aktar arti astratta kważi timponi fuqek anki t-tifsira tas-suġġett. Ma nafx għandix tkun sa ċerti punti tal-poeżija ta' Leonardo fejn forsi titla' fuq affarijiet iktar astratti li poeżija personali li biss ta' jfissu. Mbagħad titkellem dwar Settembru, jien naħseb bix-xahar ta' Settembru. Mbagħad tibda taqra l-poeżija it-sena tas-sajf ħajfa. Meta fil-verità titkellem fuq xi ħaġa iktar astratta. Ġej ma nafx jistgħu xi jkunu conditioning system jew titli Settembru. Meta nqabbel mal-arti jisru Jiena naħseb li il-ġrajja personali tal-poetessa u tal-poeta hija il-kuntatlu, mhux il-kwadru li fih trid tidħol il-poeżija. Jiġifieri naħseb jekk impoġġew mod ieħor, naħseb il-poeżija tgħid iżjed milli tgħid il-ġrajja personali tal-poeta jew tal-poetessa li tkun ġellita tikteb, naħseb jien. Dejjem taħrab minn idejk. Il-poeżija taħrab bilha minn idea, fortunatament. Issir iżjed minn dak li nimmaġinaw nistajna qatt nitlu fl-intenzjoni tagħha, jew li tista' tidħol fl-intenzjoni jew ħsieb tagħha. Dejjem il-poeżija hija dejjem ħafna iżjed minn hekk. Naħseb jien, minn dak il-punt ta' tluq speċi. Dejjem taħrab minn idejk speċi. Ma fil-każ ta' relazzjoni. Fil-każ tal-poeżija, pereżempju, 100%, imma hemm ħafna iżjed minn hekk leġri fis-sens hemm din mhux iġbija tal-logħba ma l-esperjenza tal-logħba u kull wieħed waħda minnha għandu l-esperjenza tiegħu tal-logħba. U kull wieħed minna kull wieħed waħda minna għandu l-esperjenza li tmiss id oħra f'mument ta' intimità ta' mħabba, forsi sempliċement ta' ħbiberija jew anke f'mument ta' mewt. Le dik l-aħħar għafsa qabel ma' persuna
tħallina speċi, ġifieri. Ġifieri bes li nafas, jew x'naf li ma nafx naslina. Imma mbagħad kemm hawn is-snin fuqha. S'issa fuq dik il-poeżija biss kemm. Ħafna fil-verità u kull darba li naqraw nagħmlu mal-istudenti dejjem jgħidu l-affarijiet ġodda pereżempju. Minkejja li Marija jaktib miftuħ ukoll, għax Marija żejtat ktib miftuħ. Jien naħseb li żej poeżija relazzjoni, daħal żewġ versi hemm ħafna ħantilab. Silent movie, naħseb li l-element ta' silent movie tipo tiddeskrib level dak il-vers, da' żewġ versi bil-element ta' silent movie. ħafna tal-element. Ma xed timmaġina l-immaġni, xed taqbdu l-kuriżità. X'sawa tiġi ċirkesti bidja. Ija metafora fejn tissimbolizza il-problema naraw jissimbolizzaw. Mit kieku daħal id-domani? Le, ma naħsibx daħala. Non biex t-refera l-logħa, ma ma naħħax il-logħa n-tisa. Jien naħseb kikun l-idea tal-kuluri, l-idea tal-preżent, il-passat, l-idea tal-ċar u mhux ċar. Xaġa li qed tiġi fil-passat jkun għamela fil-black and white. Nilgħab f'dak il-mod. Ma tantx nitħollu wisq f'affarijiet li qed jiġru, però naqbad shots in detail Burdata forsi. li jagħtu emozzjoni ta' dak li jkun qed jintqal. Ġu qed jħolqu metafora huma jħolqu tensjoni ma' metafora Jew possibilità oħra nimmaġina li taqbad in-noli u tiftaħ il-xbija tan-noli, ġifieri taqbad in-noli letterali ħafna, imma n-noli jistrandu ħafna emozzjonijiet li marbutin miegħu, ġifieri sa naħseb fuqha. Il-biża, l-avventura, l-kixfa. Ukoll. Waħseb hemm xi ħaġa li l-film hija ma tħallix daqshekk tgħid. Il-film daħal element ta' ħin. Temporalità, il-film se ovvjament għandek ħafna cuts illi daw qed il-cuts qed jissimbolizzaw ħin, the passing of time. Għax da għandek inti huma li tidħol fuq ħafna drabi dik tfisser li huma l-intimidation li qed naraw ta' sekondi ma' duration ikbar se tkun ħajja u l-film li hija dimensjoni iktar temporali lill-poeżija. Naħseb il-poeżija ma tasalx daqskemm jasal il-film fejn tidħol temporalità. U naħseb il-film jiena nużah ukoll biex il-versi tal-poeżija iġenni naqra wkoll l-iktar in between the lines, idaħħalli versi oħra in between il-linji tal-poeżija eżistenti biex niftaħhom. U dak ukoll se jdaħħalli element ta' ħin. Jafu kol bil-diskrizzjoni tagħmel il-poeta tista' nifisha. U l-logħba li qed insemmi. Din is-sentenza li hemm kelma għandu fil-verità li tara ġaġa tieqa. Naħseb dik ma nafx. Tipo pazzu bjarax, kanadu tajni ma tintem qatt. Però fil-verità hemm tniman kollox, ġifieri kieku fil-viżwal ikun hemm kuntrast ta' xi ħaġa li tieqaf mal-klim tintem qatt. Naħseb dak it-tip ta'
l-astratt forsi li jista' jindirizza b'mod interessanti poeżija aktar ċaġa li fil-verità dejjem għaddejja. Su jaftati perspettiva differenti li issa instab. Tati serħan il-poezija, il-poeta għandha ċerta toqgħod fil-kitba tagħha, ma fil-verità il-film jista' juri jisma' xi darba il-poetessa se tistrieħ, mhux se tibqa' da din hija ġast temporanja. Tħossha li hija barra ta' l-esperienza kellha, tħoss li tant hija tfirnieh li m'hemmx way out, ħanta fil-verità għandhom li better. U forsi dak li jista' filmat juri bħala l-oppost tal-poeżija eżempju. L-element li jisimnoli qed iwaqqaf xi ħaġa oħra biex id-dawra Torella eventwalment waqfet biex bidannoli jiġifieri lażmin sabiħ. Se jiena interpretajt imbagħad li id-dawra Torella tagħmel rutina wkoll ġifieri sabiħ kollox xi darba sabitina u waqaf ma bax ma baqgħux jitfit jekk imbagħad titloba li ġifieri hemm xorta element ta' waqfin qabel ma bdiet xi ħaġa li ma tintemqat ġifieri b'xi mod. Ma nafx nafdajba x'nejta di. Għalija il-logħob simbolu sa forsi ninterpreta żejjed imma ġion ġella għandek bum bum il-bib qed tifta tibda. Mbagħad għandek jitfit, rubija aktar lejn xulxin, mbagħad l-inkejja u d-dawra Torella, u mbagħad in-noli li hija l-inkejja l-firda. F'moħħi għandi dal-ġbijat għanjek. Dal-vjaċċu. Ġifiri għalija kollha kemm huma jimplikaw mhumiex sempliċement logħba oħra. Ġifiri id-dawra Torella ma setgħetx kienet l-Ġonġella, u l-Ġonġella ma setgħetx kienet in-noli f'da sens ma jqogħdux lok xulxin. Intu titkellem ma nafx imma u xejn kont qed tgħid moħħi ġietni din l-immaġni li mal-kelma qatt il-film jintal-ħesrem. Ma nafx xejn kont qed tfisser. Monita jiddur ħattieqaf ħatiġi fuq ħażżomm il-wejt tagħha u fl-aħħar tiżda mejda. Irrej naħseb dal-feeling, dawn huma l-emozzjonijiet li jiena nħossu tal il-poeżija aktar li uġieħ li tibqa' dejjem hemm. Xi darba dan jitla. Però fil-fatt fil-Inception jispiċċek il-film, iż-żugħira għaddu u ma tafx jekk jew qatt le issa. Ma il-fatt li jaqtaqlek hemmhekk u ma tafx iżgħar wkoll għalik. Kellha jiftaħlek bil-bieħ. Dik kienet il-verżjoni tagħna. Irridu għal kienet ritwal verżi. Kontinju. Għax ma komplu. Id-direttur għax ma komplu il-film. Ma nafx tista' tkun rifless li ta' Polarità? Kien hemm tifel minsuġ mir-rawa tal-baħar. Imnaqqax bil-fid-dawl tal-qamar. Kien hemm xwejħa maġuna mill-ħamrija tal-art, imdeba mir-raġġi tax-xemx. U kif setgħu jiltaqgħu, jinħabbu jingħaqdu, jekk mhux firħhom neħlhom tien. Jina ġobna ħafna l-element mitoloġiku jem tifel nisuċ miraw l-bahar dik veder li kienet ħarġet miraw tal-bahar ma għandek tifel li minnaħti għu naqqax mill-fidda tal-qamar u l-qamar s-sot u assoċjat mal-mara mux marra ġedun għandek dik il-polarità għatem xwejħa maġuna mill-ħamrija tal-art Deba mirraġi ta' xieġa mek għandek iktar egena kien. Għadda, mux għadda, jow għadda. Maġġur d-dinja Mil-ħamrija mx mandu għax jismu għadda. Fijum kif fakkar. Mem dak il-sejġ jismu li kien letteralment għaġen il-nies bil-ħamrija kellu kien
mitoloġija, pratikament, mitoloġija. Għall-Eġizzjan ukoll li kien jaħdem bit-tafal in-nies fuq it-torn. Ma kellu l-Eġittu. Għandek il-mara xwejħa, il-polarità ma' tifel, xwejħa tifel, ix-xemx, kien sotu simbol maski però jitma' xwejħa. Oġa maħna ħafna log tal-meta fi żewġ estremi, iktar mitoloġiku nagħmlu metafiżiku, is-saġġ. Għandek jiswa kien xumma taf fil-personali, xaħi mitoloġika antika u qadima ħafna. Kważi tiffiltra ta' djam il-but u titfaħħa f'xaħja intima tagħha jidħol. Għandha ċertu kwalità ta' kollu fil-pożija wkoll fil-betta tal-qamar kważi kesħa wkoll tħoss ċertu kesħa. Kważi dewla bil-kontrast kolorita hekk ma' d-deb daw ma' żewġ elementi vera rikki wkoll id-deb u l-fidda. Ma nafx hekk tadni iktar impressjoni ta' kullu fil-pożija li għandifemma li xaħat li għandem film għandek iktar kontenut ukoll l-approach li forsi tinqasam żewġ kapitli għandek film li nqasam ma nafx ma. Tista' tilgħab bil-dwar, daw tal-qamar, daw tax-xemx, tista' bil-daw id-del forsi wkoll. Zil poezija l-nifuri ma ħafna ħajjin u għaparat il-nek id-dawn l-ħamri nara l-simbolizzaj sudwejja għandek id-dawn fl-sfond nara jisu jisimbolizza xi ħaġa li ġija jew midwejja jew vulnerabilità. It-tieni parti, it-tieni strofa nara jisa xi ħaġa iktar iktar kurrita, iktar ħija li hemm kontrast nara l-istrofa, kontrast qawwi nara jiena. F'moħħi għandi dal-isma li dal-tifel huwa għandu legali li jgħid bejn sema u ilma u fl-aħħar jisu salva u l-taqamad il-mara li vera saret ħobbu għatrabi tal-kontest għalta. Pero jien naħseb il-verb jinħabbu ma tantx joffri dik il-possibilità. Jien personalment hekk nara. Jien għalija hija poeżija senswali, hija poeżija dwar mara li kibret u li tixtieq li jkollha relazzjoni ma' dan il-ġuvni imma mhux possibbli għax hemm iż-żmien hemm il-kefrija ta' żmien. Ma rridx iwaqqagħha speċi f'dan livell biss naturalment imma hemm din il-forza kważi distruttiva tax-xewqa sesswali li mhix se titwettaq speċi. Nara, jisu ċertu possibilità, speċi issa jew forsi hemm ġuvni mill-passat. Immaġna forsi mill-passat tagħha x'inti għandek ix-xwejħa u t-tifel. Qed nimmaġinaw bħala ċirku, inta martu anke forsi għandek il-qamar soltu huwa femminili u x-xemxija masqa jisu hemm kollox ta' taħt fuq. U tixtieq terġa' tmur lura, ma terġa' tmur lura minn fejn bdiet. U tiqa' ferm. Għax jinnara xi ħaġa jew jisu żożija mitlufa personifikata minn dan tifel jew inkella veru kien hemm tfajjel minsuġ, issa l-kelma hija tifel terġa'. Jiġifieri
kif qed tajdu, l-ewwel paragrafu nara qisu il-preżent, l-ewwel passat u l-mistoqsija kif qed tirrikonċilja l-passat mal-preżent. Għalhekk naħseb li tajba ħafna biex tkun film. Għax għandek l-element tal-ħin, l-ispazju. Dimensjoni ta' żmien. Tista' tagħmilha wkoll minn aspett ta' tifel u om. Li t-tifel tagħha kellu jmur fuq il-baħar fuq tista' tkun kwalinkwe biex twera biex li din l-imħabba li qiegħed titkellem fuq mhix imħabba biss jew bil-fors sesswali, hija mħabba dik tat-tanjera tal-om mat-tifel tagħha jista' jagħti każ għax kif qed tajba inti wkoll it-tifel mhux il-ġub li kelma tifel tagħti dak Jena li għalek il-tlet verbi għax qabel ma kisemmejt l-verbu jgħet fil-fatu ma tlet jiltaqaw, jinħabbu, għalija hija l-imħabba bej żewġ maħbubin għalija issa. U fil-fatt qed nirrealizza li għalija kienet ovvja. Jew qed nirrealizza l-interpretazzjoni tiegħi hija interpretazzjoni waħda. Allura qed nitqabad biex issa. Jiena fil-fatt fil-li qed ngħid tara tifel, però naħseb li iktar biex tbiegħed xwejqa u tifel biex veru possibbli. Ix-xewqa inna nimmaġina id-dur xejn strah. Fis-sens fl-ewwel silta għandek il-lejl hemm il-ħajja deskritta waqt il-lejl u għax raġuni x-xemx waqt tagħti il-ħajja toqtol xi ħaġa qed xwejħa maħluqa fis-sens iktar dik daqsxejn tista' eżatt tista' tagħti ħafna fis-sens li x-xemx tista' taħrek ukoll. Mhux eżempju, jiena qatt nimden fuq mibsut u maġuna u moħħi qed jaqlibhom. Kif qed nagħmlu li nagħmlu dak li mhux qed tagħmel speċi kieku kien hemm tifel maġun mir-rawa tal-baħar imnaqqax bil-fidda tal-qamar. Kien hemm xwejħa mibsuġa fil-ħamrija tal-art fil-erba mir-raġġi tax-xemx. X'kien ħajkun l-effett? Ma nafx qed nistaqsija naħseb ngħajjad. Ma li għandhom pis importanti ħafna, qegħdin hemm mal-raġuni. Naħseb ukoll għax meta inti qed tinseġ minn suċ qed tikkrea xi ħaġa, meta inti maġun qed teqret xi ħaġa, nara vera potenzjalment li t-tifel jisu il-bidu tal-ħajja qed jikkrea l-affarijiet u hi maġuna ġifieri xi ħaġa li waslet biex tispiċċa. Nara vera Maġuna nara fiha l-esperjenza jiena nara fiha l-esperjenza. Ta' ġenaġina, noħodha li kienet xi ħaġa fimta minn xi ħaġa naturali u poġġejta kif rid jien ġinta. Meta ninseħħu bħalissa l-forma. Qed tagħti għal-forma Kristjana. Vera, meta jinseb il-ħatta. Id-differenza nara fil-Venezza tagħha. L-insik huwa ħafna iktar fejn. U issa qed naħseb iktar ma nara fil-paralleliżmu li hemm anke lingwistiku. Dak kien hemm u kien hemm. Tifel u xwejħa minn suċu maġuna. Mbagħad minn xi ħaġa ta' xi ħaġa. Eżatt, imma mbagħad għandek il-kulur li fit-tielet vers ta' kull strofa darba minnhom jidħol fil-partiċipju mdeba. Fid-darba l-oħra jidħol fil-kulur innifsu. Mbagħad l-istess imma ta' xi ħaġa terġa'. Eżatt. Logħba bejn kontrasti. Eżatt. U l-ewwel parti l-ewwel żewġ strofi għandek issa passibilità ta' maġun imnaqqax dik għandek il-verbi iktar biċċa interazzjoni. U t-tajtel dal-każ mhux hija fija polarità. Logħba bejn kontrasti. Fl-aħħar jgħidlek staqsi dawn il-kontrasti jistgħu ħadd jiġu l-istess. Miljon parallelizmi
Nixtieq iżid żewġ elementi. Naħseb l-idea tal-koppja biex ninsisti fuqha. Edha wkoll fl-anafora tal-ewwel żewġ strofi. L-ewwel żewġ strofi jibdew kważi l-fatt li tibdielek bl-istess formula kien hemm u kien hemm jistabilixxi li dawn huma tnejn li jmorru fil-fatt it-tielet strofa ma tibdix hekk. M'hemmx it-tielet hemm tnejn. U naħseb ukoll għax qed nirrifletti fuq il-fatt li jiena mill-ewwel moħħi ma' speċi fuq relazzjoni. Naħseb li hija tema rikorrenti fil-poeżija ta' Marija. Marija bdiet tikteb meta bdiet tippubblika speċjalment meta kienet ġa kibret sew. Ma niftakarx l-età eżatt imma dan it-tieni ktieb. La waħda publikat li l-anfissa speċ pratika. 2001 huwa t-tieni ktieb tagħha. Jidir li 98 iżda mhux biss. Jiġifieri nhar it-tlieta jew naħseb nhar it-tlieta tagħlaq 74 sena. Xi ħaġa hekk. Jiġifieri kellha kważi 60 meta ppubblikat l-ewwel ktieb tagħha dejjem tgħidha din fil-fatt. F'55 biex 60. U naħseb inevitabilment din hija waħda mit-temi rikorrenti tagħha li speċi tirrakkonta ħafna diffikultà ta' relazzjoni fiż-żwieġ tagħha. M'hemm xejn sigriet. Tgħid ħafna iżjed milli qed ngħid jien issa fuq television €50,000. Pratikament. Imma mbagħad fl-istess ħin speċi tirrakkonta wkoll kważi l-fatt li issa kibret wis biex kollha relazzjoni mal-ħafna nies li ta' magħhom. Il-passat, il-preżent u l-futur. Il-passat għax jisimha nara l-istrofa li hemm xi ħaġa li kien tifhem ma nsuhx. Mbagħad il-preżent fejn hemm xi ħaġa li huwa ġurna, t-strofa daqqa kollox pratikament daqqa li kellha relazzjoni ma' il-futur ma tistax għat-tistax fil-ħolm. U naħseb indilhom ir-raġel għax-xemx tfakkarna ħafna fik dik il-personalità li x'kien ħafna x-xemx ħallu Strofa disturbanti għadha. Nerġa' ħares leha u nerġa' ħossaw. Strofa ħafna ta' Naħseb għaliex fost l-oħrajn qed jinbidel it-ton u ssir xi ħaġa personali ħafna u tispiċċa bieni. Tiċrida. Mhux ħolma kwalunkwe, ħolma l-ħolma tqil partikolarment. U dik tagħmel possibbli su kważi fatt ħolli tajjin. Su kollha ma ħadd forsi kienet tiġri ma fatt minnhom tajjin żgur biex għax hekk toflhom xi ħaġa sintendi hemm dak l-element li forsi ssir bil-tama. Il-kważi iktar jinħalaq kontrast bejn xi ħaġa verament improbabbli ma xi ħaġa possibbli. Forsi tkompli tidher fuq l-idea ta' xi ħaġa żewġ estremi tintaqgħu. Ma nafx possibbli fil-ħol tagħha. Ija wkoll l-aġenda, kif toħroġ f'aħħitha ħafna. Kif settaw ma sa ċertu punt xorta indikazzjoni li b'xi mod li xi ħadd jieħu jirtiraw. Forsi kif settaw għalina li tisa bħala. Eżatt, settaw jitlob jien biex kważi jisu kważi hemm elementi sa tħossa sfortunata kważi. Mhux il-logħġ boss. Dak l-effett li Forsi, vera, meta tħares lura anke li ħajja, tgħid okej, iktar jagħmlu sens l-affarijiet meta tħares inħares meta tkun fihom toħlom vera, toħlom.
Imma ħolma li ħaġa li tista' ssir realtà. Imbagħad okej, tiddaqqa fuq fl-aħħar Għaxin ta' t-sempli tal-ħolma bħala xewqa, kważi. bħala isu għalfejn ħadd toħolhom xi ħaġa jekk just for the sake of it. Jekk ħadd toħolhom sentendi kemm tista' ssir. Kien hemm punt naħseb ħajjita fejn verament. Jista' jkun li għax ħolmita u ma saritx. Il-ħoll li nom, mux il-ħoll li nom. Tista' l-istess forse timbur fuq analiżi morfoloġika d-dejja. Jek nisib il-faraċ fil-forma taħħa u jista' jkun li hija hawnhekk kejdilna il-forma taħħa pratikament. Rajna hija l-forma taħħa u jingħaqdu flimkien fil-forma taħħa, ġifieri għax hemmhekk biss jistgħu jingħaqdu jiltaqgħu. Eżatt, ma fil-ħolma taħħa semmek. Hemmhekk. Jisab id-din. Sabiħa u tal-biża. Ma anke meta taħseb għax jissemmihom ix-xemx u l-qamar fil-verità qatt ma jistgħu jiltaqgħu fis-sema, xikultant narawhom imma meta taħseb fiha jekk ix-xemx ma tistax tkun preżenti biex naraw il-qamar. Daw it-tnejn imma b'xi mod Tara jiena kont jiena b'biża qabel. Għax qed ngħid, idħol bl-blond. Idħol, jiġifieri hemm ċertu Spiċċaw. jien. ħafna. Għax qed ngħid imma xem l-iktar il-ħolm il-blond. Kien issu ser tażapput qabel biex testa tagħna. Le, m'hemmx sens. Is-sens ta' kien qabel. Samma jisu jettejxa, forsi jem dik id-dikka ta' ma sa' kem jettejx il-ħolmu l-mambat li kien jittaqaf toħlom da' s-sena. Kolli mistoqsija, mistoqsija parti se nista' tagħmel naħseb. Jien mistoqsija. Għax tista' tgħid li din moħħok tista' toħloq kollox huwa possibbli. Kif? Toħlom realtà, forsi. U l-poezija tfisser fiha ħafna jisu statements hekk jisu qed tagħmel statement fiha kellu jekk mhux fil-ħolm jiena għalija jisu statement li vera ħadem impatt persuna. Imma anki l-pożi li kitbet, per eżempju għandi f'idejja il-ktib tagħha skont tema li dedikat imma din dan huwa l-perjodu meta kienet partikolarment iffissata f'Emanuel. Mhux sigrid, għawet. Ma jibniex u minix pubblikament qudiem u minix ċert fuq il-kienet, Għalet ikun suġġetti ta' fuq. daw affarijiet li tgħid. ħaġa li sem. Polarità nara, jisu hawnhekk kien hemm tifel mimsuġ mxwejħa maġuna qisha xi ħaġa pjuttost tradizzjonali kważi, pjuttost tal-mitoloġija, u mbagħad għandek polarità nara aktar kif tagħti, xjentifika ħafna, isa kies tal-kelma nara. Allura lek jisu hekk, forsi tġari għabit għax ma nafx. Hekk li sem. Bieret u dak li sem. Mal-kien. Naħseb it-titli stess tal-hija imorru jitfit jistgħu morru jitfit mal-film innifsu. L-idea ta' polarità, l-idea ta' relazzjoni jisselfu id-dinja tal-film tista' tissellifhom tajjeb ħafna. Jekk ħaniffukaw fuq titlu appunto.
bħall-artikola naħseb hemm ħafna nies u kulħadd għandu l-għanijiet tiegħu fis-sens jiena fejn iktibha li biex nistrejjien biex nipprova nesprimi xi ħaġa li hija nesprimibbli b'lingwa normali biex bħala terapija li hija biex nesplora possibilitajiet dik l-idea li speċija tikteb il-poezija biex tesplora possibilità li fil-ħajja mhix possibbli, fil-ħajja reali mhix possibbli, nara possibbli ħafna jiena. Fis-sens li qed titkellem dwar relazzjoni impossibbli imma li fil-poezija għalmenu hemm ħil ta' possibilità tagħha. Naħseb dik hija tinsewx mhux kulħadd jaf jesprimi la jiġifieri min anki jkun għadda mill-istess esperjenza ħajara jew ħajjismaħħa hekk jew ħajara ħatolqtu xorta x'l-affarijiet huma universali speċi u mbagħad ħatoħroġ mill l-ele cosa tista' tagħmel film kif tajt images poetiċi u tużaw. Tiġi mistoqsija estetika, l-relazzjoni, mis-senti ħadna l-film, żewġ. Personi. Impossibilità. Eżatt, ġifieri, essaġġ dak li qed niddiskutu fuq mhux neċessarjament se jkun daqshekk ta' ħajja. Għaliex ġiex persuni fl-istorja ħadkun mbagħad tmur daqshekk hekk, speċi ngħidu in your face. Imma ħanajlek, imma tibi ċatru minix konvint li huwa daqshekk ovvju. Jiġifieri ma naħsibx li huwa daqshekk ovvju fil-verità għax X'tgħidu li ġiex persuni? Le, jiġifieri ma nafx jiena taffaxxinani din l-idea li l-film isir mill-punt di vista tan-noli. Imma naħseb kulħadd għandu l-idea tiegħu ta' kif jista' jsir il-film. Zugraga, speċi hemm min jara saħħa kbira fl-aħħar żewġ versi fl-Onġi ġella fil-Bum il-Bridge. Hemm ħafna possibilitajiet u jien nista' nimmaġina li hemm possibilitajiet ngħid iżjed minn hekk. Imma ma nsibx li daqshekk il-profess. Le, li dun li ġiex persuni. Isi xabna li dan fil-proċess għalik. Għazaq mistoqsija, mux biex twerġun, imma għalikom, kull wieħed waħda hawnhekk, x'inhu tifel? ċoħe, dak li tifel għalija jista' jkun ta' 6 snin. Imma għal xi ħadd ta' 80 sena, xi ħadd huwa tifel. Ġifieri f'da sens diġà qed jidħlu saħħi oħrajn ta' perspettiva tal-filmmaker, naħseb jien issa nitkellem nażżarla ngħidlek għax minix filmmaker. Xwejħa, diġà mixxi ħajja xwejħa mela nittaħlew huwa miżjud. Imma x'inhi M'hemmx għalfejn żewġ persuni jiena naħseb fil-film jista' jkun persuna waħda jista' jkun xi Tistaqsija ta' bejna iktar interessanti, billi ġibek proċedimenti poeżija, billi intom fil-bord. Jiena naħseb li għandna nippruvaw nitlu fil-poeżija. Mhux ta' ma jkunx persuni. Jien kont se ngħid li kieku jiena ma nkunx kieku jiena salien kuntent, per eżempju, li din poezija tkun jien personalment insisti poezija dwar l-imħabba tagħhom lejn. Jiena naħseb li dik tkun tbejjed fil-poezija. Il-poezija ma tibqax fil-ċentru. Issa semmejt dak l-eżempju għax naħseb rajna fis-snin li għaddew rajna eżempji ħafna kbar minn hekk, ħafna aktar. Jina l-istoria personali tal-għor. Jina għaket nitkellem fuq poezija biss ma m'hemm xejn li jindika li huma umani.
ngħidu xwejna hija poetessa. Xwejna Le, le. mhix għalfejn tidher fil-filmat, tista' dak tkun hemm dan it-tfajjel. Għax il-poeżija hija dwar dan it-tfajjel. Jista' jkun hemm hekk. Eżempju, ma' nitkellem fuq żewġ persuni. Jiena reġi xejtek meta inti għedix aħna ngħidu l-poeżija. Jekk ninterpretawha hekk. Le, għax aħna nistgħu ngħidu speċi dawn mhux affarijiet li wkoll ngħaddu minnhom, speċi ma nimmaġinawx raġel ta' 50 sena illi ta' tfajla u jixtieq li jkollu relazzjoni magħha. Imma mhux possibbli. Jiddaw l-affarijiet li interessanti, jiġifieri issa jkienx maraw tfajla. Kull ma jgħadha poeżija. Xewqa possibbli. Imma kieku ma ta' relazzjoni jiena kien ma nitbieħx biss minn relazzjoni. Anke Imma narax li jekk għax jiddependi ħafna mill-angolo, speċi jekk inti sempliċement tibdel l-angolo ma jfissirx jekk inti tibdel l-angolo tara poezija, din poezija flok tara perspettiva tal-umana xwejja tara mill-perspettiva tal-noli jew tara mill-perspettiva Però xorta l-poezija edha fiċċetta, mhux il-poezija ta' nistil. Fuq jekk kellix 55 sena, illi jista' jiġi għalkun għara. Nasa paġġeru. Nistgħu naraw minn
applikaw